Fl-ewwel okkażjoni wara l-preżentazzjoni tar-rapport tal-inkjesta dwar il-bini tal-emerġenza tal-Isptar Mater Dei, il-Gvern għażel li ssir stqarrija ministerjali fil-Parlament. Iżda, l-Oppożizzjoni ma deritx komda tiddiskutih fis-6:30 ta' filgħaxija, il-ħin wara l-mistoqsijiet parlamentari fejn is-soltu jsiru dawn it-tip ta' stqarrijiet, id-Deputat Nazzjonalista David Agius ilmenta li l-Oppożizzjoni ma kienitx avżata qabel u l-kap tal-Oppożizzjoni kien diġà telaq mill-Parlament. Il-Prim Ministru qal li l-Gvern kien għadu jirċievi r-rapport u ħass li kien ta' importanza kbira li jkun ikkomunikat mal-Parlament mill-ewwel. Tenna li ma kellux problema jiddiskutu għalhekk id-diskussjoni kienet posposta għal 3/4 wara. Iżda wara li l-Ministru Mizzi għamel l-istqarrija ministerjali l-kap tal-Oppożizzjoni talab ruling lill-Speaker. Dan għax skontu il-Ministru Mizzi ma poġġix id-dokumenti meħtieġa fuq il-mejda tal-Kamra. Il-Ministru Mizzi preżenta l-inkjesta kollha u r-rapport tal-esperti mill-Erb dwar l-emerġenza ta' Mater Dei. Sostna li l-Gvern m'għandux problema biex iressaq il-kumplament tad-dokumenti. Iżda dawn għad iridu jkunu finalizzati u aktar minn hekk ma jridx il-Gvern jippreġudika l-pożizzjoni tiegħu ma' Skanska. Quddiem dan kollu il-kap tal-Oppożizzjoni baqa' jinsisti għar-ruling bir-reazzjoni tal-Prim Ministru tkun waħda jibsa. Jien nifhem illi llum il-kap tal-Oppożizzjoni qiegħed jagħżel illi minflok jalfa r-responsabilità u jistaqsi qed jipprova jfittex legaliżmi sabiex ma jkunx qiegħed jieħu sehem f'dan id-dibattitu. Min-naħa tagħna, Mr. Speaker, li nista' ngħid huwa li l-Gvern ippubblika l-inkjesta, li l-inkjesta sejra għand il-Kummissarju, sejra għand l-AG, sejra għand l-NAO. Bil-kap tal-Oppożizzjoni jinsisti li ma jiddiskutix il-Kamra kienet sospiża. Ftit wara id-9:30 ta' filgħaxija l-Speaker ta' ruling dettaljatu studju tiegħu u qal li d-diskussjoni se tkompli għax il-Ministru Mizzi kien poġġa fuq il-mejda tal-Kamra id-dokumenti relevanti. B'hekk id-diskussjoni komplet.